Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joe Mifsud komplet tiġbor il-provi fil-każ dwar il-qtil ta' Miriam Paċ li f'Marzu illi għadda kienet tilfet ħajjita taħt it-terrapien ta' darha stess. Maġistrat Mifsud kien preżenti għall-aċċess li sar fil-Ħamrun. Ir-raġel tal-vittma Carmel Paċ u binhom Matthew Paċ indikaw il-binja fejn seħħ l-inċident u kif kienu komposti l-kmamar illi sallum għadhom terrapien. L-aċċess sar bħala parti mill-evidenza li qed tinġabar fil-konfront ta' 4 irġiel li jinsabu akkużati bil-qtil involontarju ta' Miriam Paċ fit-2 ta' Marzu illi għadda. Il-perit Anthony Manġon ta' 72 sena mill-Gżira, il-perit Rodrik Camilleri ta' 36 sena mir-Rabat, il-kuntrattur Ludwig Dimek ta' 36 sena minn Ħażebbuċ u l-ħaddiem Nicholas Spiteri ta' 42 sena mill-Imqabba qegħdin jiġu akkużati li b'nuqqas ta' ħsieb u traskuraġni ikkawżaw il-mewt ta' Paċ. L-4 ġiel qegħdin iwieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġjuba kontrihom. Huma kienu nataw il-libertà proviżorja fuq depożitu ta' 1,500 euro u garanzija personali ta' 7,500 euro. Prosekuzzjoni mexxija mill-ispetturi Roberto Vella u Matthew Gallia talbet lil qorti sabiex f'każ ta' ħtija iż-żewġ periti jitteħdilhom il-warrant. L-4 akkużati qegħdin jiġu mixlija wkoll li fil-jum ta' l-inċident u qabel bit-traskuraġni u b'nuqqas ta' ħila fil-professjoni tagħhom għarqu diversi proprjetajiet fil-madwar. Il-perit Camilleri għandu jiddefendih lill-avukat Arthur Azzopardi, il-perit Manġon lill-avukat Alfred Tabela, l-avukati Franco De Bono u Marion Camilleri qed jidhru għal Spiteri fil-waqt li Dimek għandu jiddefenduh lil Roberto Montalto, Michael Xrieħa u Franco Gallia. L-avukati Joe Giglio u David Bonello qed jidhru għal vittmi.